Sħana reħis fel u gdim tan nemmus nixtri air condition li kelli l-flus forsi norqot aħjar. Ninsabu fil-bidu tas-sajf imma sħana tremenda diġà qed tinħass fil-Gżejjer Maltin, saħansitra iktar milli mistenni għal dan iż-żmien tas-sena. Sitwazzjoni kkawżata minn temp xemxi u pressjoni għolja fuq iċ-ċentru tal-Mediterran li tikkawża umdità. In-nies kif qed iħejju ruħhom għal dawn it-temperaturi għoljin? Tibqa' kemm jista' jkun ġewwa, jekk tkun barra tipproteġi ruħek, tixrob l-ilma ħin kollu. Pija tista' tagħmel xejn. Li nixrob ħafna u ma noqgħodx fix-xemx. Ġejt noqgħod nawm mal-sija hawnhekk imma dalwaqt immorru. Nieħdu ħsieb it-tfal, irribsuhom u ma noqogħdux fix-xemx. Dilek biex taf x'inti bes li naqra tinħaraq naqra mill-ewwel u tindilek naqra mill-ewwel u tixtri u tidħol tiġri. Kien hemm qalinna li biex ma jħossx sħana se jqatta' ħin kemm jista' jkun il-baħar. Se tkun qed tagħmel biex tilqalda għal disħana? Air condition ma tistax tixelu għax jaqgħu minna ħafna flus u niġu l-baħar. Kemm jista' jkun il-baħar. Dan ir-raġel oriġinarjament minn Napli iżda residenti f'pajjiżna jgħid li għalkemm imdorri bisħana minħabba tfal se jkun qed jevita l-arħinijiet tax-xemx. A casa con i bambini all'aria condizionata. Oltre a lui abbiamo 2 piccole twins di 9 mesi, quindi difficile che possiamo uscire. L-Uffiċċju Meteoroloġiku wissa li t-temperaturi se jkomplu jgħalew fil-jiem li ġejjin bl-effetti ta' sħana jistgħu iwasslu biex it-temperatura tinħass daqs li kieku titla' l-45 grad Celsius. Mux li konta f'xi palma f'xi Blue Lagoon, ramel bħat-terra r-riklamek ikunu b'xi tfajla tal-ġen. Tisqini jirrumu ftit il-lem id-dajsa tal-qlub.